Waqt il-konferenza ġenerali tal-UHM ittellet diskussjoni bejn it-tlet mexxejja ta' tlet partiti politiċi f'pajjiżna. Matul id-diskussjoni l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-ħarsien tal-familji Maltin jista' jkun assigurat permezz ta' ekonomija b'saħħitha. Fost dawk l-inċentivi li jistgħu jagħtu spinta lill-ekonomija hemm il-ħolqien ta' xogħol produttiv b'sistema ta' tassazzjoni li tħeġġek li tħallasha għal Joseph Muscat. Għalhekk li l-mexxej Laburista propona inqas taxxi fuq il-bżulija u iktar taxxi fuq min iħammeġ. Jekk jien naħdem ma tistax tikastigani għax jinbiżel, il-bżulija ma tistax tikkastigax, allura ngħidlek ma noqgħod ma nagħmel xejn. Il-bżulija trid tinċentiva. Jekk inti biżel, proset ħan inċentivak li inti biżel. Jekk iħammeġ, jekk inti qed teqret l-ambjent, hemmhekk hemm prezz li trid titħallas. Irid ikun min iħaddem li jagħti l-eżempju għal Joseph Muscat. Għalhekk li l-Gvern m'għandux jagħti tenders lil min jadotta prattiċi li jnaqru mill-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tkellem dwar l-isptar modern ta' Mater Dei li joffri servizzi tal-ogħla kwalità u kif pajjiżna għandu jkun gburi li għal kuntrarju ta' dak li qed jiġri fil-Greċja, f'pajjiżna qed nelbu l-isfidi li qed jiġu qudiemna. Temi oħra li tkellmu dwarhom kienu l-edukazzjoni, il-kontijiet tad-dawl u l-ilma u l-ħidma ta' trade unions f'pajjiżna. Joseph Muscat appella l-aktar konverġenza bejn it-trade unions fil-waqt li flimkien ma' Lorenz Gonzi u Michael Briguglio awgura li tliet uffiċjali l-ġodda tal-UHM. Gejtu Vella u Gejtu Tanti, segretarju ġenerali u president tal-UHM rispettivament, ċedew postom lil Joseph Vella u lil Jesmond Bonello. Bekk issa Joseph Vella u Jesmond Bonello huma segretarju ġenerali u president tal-UHM rispettivament. Edwin Balzan ġie elett fil-kariga ta' viċi president.